Huma bosta is-servizzi mediċi li sa ftit ta' xhur ilu kienu jingħataw biss fl-isptar Mater Dei, iżda li issa jingħataw ukoll fiċ-ċentri tas-saħħa tal-kura primarja. B'hekk, filwaqt li tiżdied l-effiċjenza u jonqos l-iskariġġ għall-pazjent, l-isptar Mater Dei qed ikompli jinaqqas il-listi tas-sennija. Is-sena li għaddiet, fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta saru mal-1000 operazzjoni minuri li taw aktar spazju biex fit-teatri tal-operazzjonijiet tal-isptar Mater Dei jisiru operazzjonijiet aktar urġenti. Fil-Mosta jisiru operazzjonijiet żgħar tal-għajnejn u l-ġinekoloġija fost l-oħrajn, iżda l-pjani tal-Gvern huma ferm iżjed ambizzjużi u dawn se jilħu potenzjal ġdid fil-ħabb li se jinbena fraħal ġdid, kif spjega Dr. Stephen West, iċ-ċermen kliniku tal-kura primarja. Ħajkun hemm teatru armat b'kollox, teatru tal-operazzjonijiet armat b'kollox bis-sodot inklużi, ħalli operazzjonijiet li huma iktar ta' ċerta serjetà u iktar ċerta intensità isiru hemmhekk. Id-disa ċentri tas-saħħa 8 f'Malta u għed f'Għawdex joffru numru ta' servizzi oħrajn. Fl-2016, lil minn Miljun u nofs Żjara li saru fiċ-ċentri tas-saħħa, kważi 1500 pazjent li s-soltu kienu jmorru l-isptar Mater Dei għal servizzi ta' kardjoloġija inqdew fiċ-ċentri tas-saħħa. Kważi 100,000 ingħataw servizzi ta' podjatrija, 40,000 fiżjoterapija, aktar minn 8,000 servizz ta' ġinekoloġija u aktar minn 8,000 oħra f'servizzi ta' ortopedija. Investiment ieħor li sar fl-aħħar xhur huwa fis-servizz ta' Digital X-rays li ngħata fiċ-ċentri tas-saħħa tal-Furjana, ta' Ħal-Qormi, tal-Gżira, ta' Raħal Ġdid u tal-Mosta u fl-2016 saru kważi 40,000. Jistaw jaraw, per eżempju, jiena f'waqajt il-wejt dejk jew saqajk u hemm suspett ta' ksur. Id-diagnożi tista' tiġi konfermata bejn it-tabib ta' ċentru tas-saħħa u t-tabib u l-professur li hemm Mater Dei ħalli l-kura tingħata fiċ-ċentru tas-saħħa. M'għandix għalfejn pereżempju biex nagħmel ċerta tipi ta' ġibs noqgħod immur ġewwa Mater Dei tingħata dritt ġew-ċentru tas-saħħa. Lil minn dan wieħed ma jridx jinsa l-investiment li qed isir fiċ-ċentru l-ġdid f'Ħal-Kirkop li mistenni jkun lest fil-bidu tas-sena d-dieħla u kif ukoll il-ħabb ta' Raħal Ġdid. Da fil-waqt li qed isir refurbishment fiċ-ċentri tas-saħħa l-oħra. Iċ-ċentri tas-saħħa kollha ħajkunu ishom kollha b'ċerta kwalità, ċerta servizzi, ċerta aspettativi li jistennew in-nies li jekk alla jrid jiġifieri naslu fi żmien qasir biex nagħmlu dal-proġett li huwa sostenibbli, hemm il-flus committed u il-commitment tad-Dipartiment tas-Saħħa. Dan kollu fi sfond sa wieħed mill-prinċipji bażiċi tal-Partit Laburista, dak li jagħti garanzija li s-saħħa tibqa' b'xejn. Biex hekk għadha se tibqa' titwettaq politika li tigarantixxi l-aqwa servizz tas-saħħa b'xejn għal Maltin u l-Awċin kollha. Kommessi biex naslu, obbligati biex naslu u n-nies għandhom id-dritt li jieħdu s-servizz kif inhu l-iktar denna lihom.